Qatt staqsejt lilek innifsek kif xi ħaġa daqshekk bażika tista' tħalli effettek qawwi fuq il-ħajja spiritwali tagħna. Is-sawm drawwa antika ħafna imur lil mis-sempliċi astinenza mill-ikel. Din id-dixxiplina qadima, imsemmija bosta drabi fl-Iskrittura, għandha l-qawwa li tqarribna lejn Alla b'modi li ġaluna nistaġbu. Imma kif eżatt is-sawm jista' jwassalna għal laqgħa mill-ġdid ma' Alla? Aħseb ftit f'mument ta' skit, il-bogħod mit-tħassib ta' kuljum. Is-sawm jagħtina din l-opportunità speċjali biex niffukaw l-attenzjoni tagħna fuq dak li hu divin. Meta nwarbu għal ftit żmien xi ħaġa essenzjali daqs l-ikel, niftħu spazju f'ħajjitna għal xi ħaġa saħansitra aktar importanti, il-preżenza t'Alla. Din id-drawwa tistidinna nirriflettu x'inhu dak li tassew isostnina. Is-sawm issu tindif spiritwali, mod kif insaffu ruħna li jmur lil mill-ġisem. Meta nsumu maħniex biss inċaħdu lil ġisimna mill-ikel, imma qed nagħtu l-ġid lil ruħna wkoll. Din id-drawwa tisfidana biex neżaminaw x'inhuma l-prijoritajiet u l-valuri tagħna. X'hemm fiċ-ċentru ta' ħajjitna? Qed nagħtu biżżejjed ħin biex insaħħu l-ispirtu tagħna. Meta nibdew din il-mixja tas-sawm, ħafna jiskopru li moħħhom jiċċara u jħossu l-emozzjonijiet tagħhom b'mod aktar ċar. Qisu ċpar li t-tilviżjoni spiritwali tagħna jibda jgħid. Qatt ħassejt din is-sensazzjoni ta' ċarezza u fokus imġedded. Is-sawm jista' jkun iċ-ċavetta biex niftħu għarfien aktar profond tal-iskop divin f'ħajjitna. Imma s-sawm mhuwiex biss dwar dak li ma nagħmlux, huwa wkoll dwar x'nibdew nagħmlu. Meta nwarbu xi ħaġa, noħolqu spazju għal prattiċi ġodda. X'jiġri kieku nużaw il-ħin li s-soltu niddedikaw għall-ikel biex nitolbu jew nimmeditaw fuq l-Iskrittura. Dan it-tibdil jista' jbiddel is-sawm f'mezz qawwi biex nigru spiritwalment. Is-sawm ifakkarna kemm aħna dipendenti fuq Alla. Meta nħossu l-ġuħ fil-ġisem, niftakru fil-ġuħ spiritwali tagħna. Din id-drawwa tallimna l-umiltà u tpoġġina f'qagħda fejn inkunu lesti li nirċievu. Qatt ħassejt ruħek kompletament dipendenti fuq Alla. Is-sawm jagħtina din l-esperjenza ta' fiduċja u ċediment sħiħ. Barra minn hekk, is-sawm jgħinna niżviluppaw il-kontroll fuqna nfusna u d-dixxiplina. F'dinja mimlija distrazzjonijiet u pjaċiri tal-mument, il-ħila li ngħidu li għax-xewqat immedjati tagħna hija virt prezzjuża. Kif taħseb li din id-dixxiplina tista' tinfirex fuq sma oħra tal-ħajja spiritwali tiegħek? Is-sawm iqarribna wkoll lejn komunità akbar ta' nies li jemmnu. Matul iż-żmien dawk li jemmnu minn kull tradizzjoni pratikaw is-sawm bħala mod kif ifittxu lil Alla. Meta nsumu ninaqdu ma' din il-għażla ta' nies li qed ifittxu l-ispiritwali. Qatt ħsibt kif il-prattika personali tiegħek tas-sawm tista' ssaħħaħ ir-rabta tiegħek mal-komunità tal-fidi. Tajjeb li niftakru li s-sawm mhuwiex għan fih innifsu, imma mezz għal għan akbar. L-iskop aħħari u dejjem rabta aktar profonda ma' Alla u ħajja mibdula mill-imħabba tiegħu. Kif taħseb li ħajtek tista' tinbidel kieku s-sawm isir prattika regolari? Is-sawm jistedinna għal vjaġġ ta' skoperta tagħna nfusna u tkabbir spiritwali. Huwa mogħdija li tista' tkun ta' sfida, imma wkoll ta' sodisfazzjon kbir. Lest li tibda dan il-vjaġġ ta' purifikazzjoni u laqgħa mill-ġdid ma' Alla permezz tas-sawm. Il-pedamenti bibliċi tas-sawm huma antiki daqs l-Iskrittura nnifisha. Mill-Antik sat-Testament il-Ġdid insibu eżempji qawwija ta' din il-prattika. Imma qatt staqsejt lilek innifsek għaliex is-sawm għandu post daqshekk importanti fil-Bibja. Ejja nesploraw flimkien kif din id-dixxiplina spiritwali għandha l-eruq tagħha fil-wirt tal-fidi tagħna. Fit-Testament l-Antik, wieħed mill-eżempji l-aktar magħrufa tas-sawm huwa jum il-Maħfra jew jum il-Kappora. Dan il-jum qaddis, stabbilit minn Alla, jistieden lin-nies għal sawma kollettiva. Imma għaliex Alla għażel is-sawm bħala parti ċentrali ta' din iċ-ċelebrazzjoni. Forsi għax l-att li ma tikolx ifakkarna kemm aħna totalment dipendenti fuq. Mos fuq il-muntanja Sinaj samal 40 jum u 40 lejl waqt li kien qed jirċievi l-10 kmandamenti. Aħseb ftit kemm kienet intensa dik il-laqgħa ma' Alla. Kif taħseb li s-sawm ipprepara lil Mos għal din l-esperjenza li bidlitlu ħajtu? Dan l-eżempju jurina kif is-sawm jista' jħejjina għal mumenti kruċjali fil-vjaġġ spiritwali tagħna. Il-profeta Daniel, magħruf għall-integrità u d-devozzjoni tiegħu, kien isum regolarment. Is-sawm parzjali tiegħu, fejn kien iżomm lura minn ċerti ikel, jgħallimna li hemm modi differenti kif wieħed jista' jsum. Qatt ħsibt kif sawma parzjali tista' taqbel mar-rutina tiegħek ta' kuljum. Fit-Testament il-Ġdid, Ġess, l-aqwa eżempju tagħna, sama l-40 jum fid-deżert qabel ma beda l-ministeru pubbliku tiegħu. X'nistgħu nitgħallmu mill-fatt li anke li ben Alla prattika s-sawm?
Forsi dan jurina l-importanza ta' din id-disciplina biex inħejju ruħna għall-isfidi u s-sejħiet talla. Ġie sallimna wkoll dwar l-attitudni tajba meta nsumu. San Mattew kapitlu 6, versi 16-18, iwissina kontra s-sawm li jsir bwirja u b'ipokriżija. Kif nistgħu nżommu s-sinċerità u l-umilta fil-prattika tas-sawm tagħna? Ġes jenfasizza li s-sawm għandu jkun espressjoni ġenwina tad-devozzjoni tagħna lejn Alla, mhux wirja għall-oħrajn. L-Apostli fuq l-eżempju ta' Ġess kienu jipprattikaw is-sawm ukoll. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 13, versi 2 u 3, naraw il-Knisja ta' Antjokja ssumhom qabel ma batet lil Pawlu u lil Barnaba fil-missjoni tagħhom. Dan jurina kif is-sawm jista' jkun għodda qawwija biex infittxu d-direzzjoni divina. Qatt ħsibt li ssum qabel ma tieħu deċiżjonijiet importanti. Pawlu fl-ittri tiegħu isemmi s-sawm bħala parti mill-ħajja spiritwali tiegħu. Fit-tieni ittra lil Korintin 11:27 isemmi s-sawm fost id-diffikultajiet li faċċja minħabba l-Evanġelju. Dan ifakkarna li s-sawm mhux dejjem faċli, imma jista' jkun espressjoni qawwija tad-dedikazzjoni tagħna lejn Alla. Il-Bibja turina wkoll eżempji ta' sawm kollettiv fi żminijiet ta' kriżi nazzjonali. Fil-Ktieb ta' Ester naraw il-poplu ludi jsum quddiem it-teddida tal-qerda. Kif jista' s-sawm kollettiv isaħħaħ il-komunità tal-fidi tagħna llum? Il-profeta Ġoli sejjaħ lin-nies għall-indiema permezz tas-sawm. Madankollu jgħid il-mulej duru lejja b'qalbkom kollha bis-sawm, bil-biki u n-niket Ġol 2:12. Dan il-versi fakkarna li s-sawm jista' jkun katalista qawwija għall-indiema u t-tiġdid spiritwali. Kif jista' s-sawm jgħinna nduru lejn Alla b'qalbna kollha? Meta wieħed jikkunsidra s-sawm għall-ewwel darba, huwa naturali li jkollu xi dubji u tħassib. Wara kollox qed nitkellmu dwar prattika li tisfida r-rutina u drawwiet tal-ikel tagħna. Qatt staqsejt lilek innifsek jekk intix lest għal din l-isfida. Ħafna jaqsmu dan it-tħassib u huwa importanti li nindirizzaw dawn il-biżgħat b'onesta u għarf. Tħassib komuni huwa l-biża' li wieħed se jbagħt il-ġuħ. Se niflaħ? Jistaqsu ħafna. Huwa naturali li jkollok dan it-tħassib, iżda huwa importanti li niftakru li s-sawm mhux intis biex iċaħħadna b'mod estrem. Lan u li noħolqu spazju f'ħajjitna għal Alla. Kif nistgħu nbidlu l-perspettiva tagħna minn waħda ta' ċaħda għal waħda ta' opportunità? Dubju ieħor komuni jirrigwarda l-effetti tas-sawm fuq saħħitna. Jista' s-sawm ikun ta' ħsara għal ġisimna? Fil-fatt, meta jiġi prattikat baqal u moderazzjoni, is-sawm jista' jġib benefiċċji għas-saħħa. Madankollu huwa dejjem rakkomandat li wieħed jikkonsulta tabib qabel ma jibda, speċjalment jekk għandek xi kundizzjonijiet tas-saħħa li diġà teżisti. Ħafna jibżgħu wkoll mill-isfidi soċjali tas-sawm. Kif se nħabbtuha ma' kliet tal-familja jew avvenimenti soċjali matul iż-żmien tas-sawm? Dan it-tħassib ifakkarna fl-importanza li nippjanaw minn qabel u nikkomunikaw l-intenzjonijiet tagħna lil dawk ta' madwarna. Qatt ħsibt kif se tispjega d-deċiżjoni tiegħek li ssum lill-ħbieb u l-familja. Sfida sinifikanti hija li żżomm il-motivazzjoni tul is-sawm. L-ewwel ftit jiem jistgħu jkunu eċċitanti, iżda kif se żżomm l-impenn tiegħek meta tgħaddi n-novità. Hawn it-tħejjija spiritwali ssir kruċjali. Li tistabbilixxi għanijiet ċari u żżomm il-fokus fuq l-iskop spiritwali tas-sawm jista' jgħinek telep il-mumenti ta' dawfija. Xi nies jibżgħu li s-sawm jista' jwassal għal ossessjoni bl-ikel. Huwa minnu li fil-bidu nistgħu nħossuna aktar konxi tal-ikel. Madankollu, maż-żmien, ħafna jiskopru li s-sawm fil-fatt jeħlisom li fissar fuq l-ikel. Kif taħseb li s-sawm jista' jbiddel ir-relazzjoni tiegħek mal-ikel? Hemm ukoll il-biża' li wieħed jista' jfalli. X'jiġri jekk ma nirnexxilix intemm is-sawm li ppjanajt? Jistaqsu ħafna. Huwa importanti li niftakru li s-sawm mhuwiex kompetizzjoni. Alla jħares lejn il-qalb, mhux lejn il-perfezzjoni tal-eżekuzzjoni. Kif nistgħu nikkultivaw attitudni ta' grazzja lejn lilna nfusna matul is-sawm? Sfida komuni oħra hija l-irritabilità li tista' tinħoloq waqt is-sawm. Il-bidliet fir-rutina tal-ikel jistgħu jaffettwaw il-burdata tagħna. Kif nistgħu nippreparaw ruħna għal dawn il-mumenti ta' fraġilità emozzjonali? Forsi din hija opportunità biex nipprattikaw is-sabar u l-kontroll personali, virtujiet prezzjużi fil-mixja Kristjana tagħna. Ħafna jinkwetaw dwar it-telf ta' produttività matul is-sawm. Se nkun nista' naħdem normali? Jistaqsu xi wħud. Għalkemm jista' jkun hemm perjodu ta' adattament, ħafna jirrapportaw aktar ċarezza mentali u fokus matul is-sawm.
Kif tista' tirranġa mill-ġdid il-ħidmiet tiegħek biex tadatta għal din l-esperjenza ġdida? Hemm l-isfida li żżomm bilanċ bejn is-sawm fiżiku u dak spiritwali. Kif nistgħu niżguraw li s-sawm ma jsirx biss eżerċizzju ta' rida, iżda tfittxija vera għal Alla? Din forsi hija l-aktar sfida importanti li żomm qalbek iffukata fuq l-iskop spiritwali tas-sawm. Kif qed tippjana li tagħti l-ħajja lil ruħek waqt li ġismek isum? Is-sawm, meta jiġi prattikat bħala dixxilpina spiritwali, imur lil mis sempliċi astinenza mill-ikel. Huwa eżerċizzju li jsaħħaħ il-fidi tagħna u jibdilna f'ġellida tat-talb veri. Imma xi jfisser tassew li ndaħlu s-sawm bħala dixxilpina fil-ħajja Kristjana tagħna? Kif tista' din il-prattika ssawwar il-karattru tagħna u tapprofondixxi r-rabta tagħna ma' Alla? Id-dixxilpina fl-essenza tagħha hija taħriġ li jimmira għat-titjib. Fil-kuntest spiritwali, is-sawm iħarriġna biex niddependu inqas fuq il-forzi tagħna stess u aktar fuq Alla. Qatt ħsib kif tkun tgħix dipendenza kostanti fuq Alla. Is-sawm jagħtina ħil ta' din ir-realtà, jisfidana biex infittxu s-sosten lil hinn mill-ħobbs fiżiku. Meta nadottaw is-sawm bħala dixxilpina regolari, niżviluppaw reżiljenza spiritwali unika. Bħalma atleta jsaħħaħ il-muskoli tiegħu permezz ta' eżerċizzji kostanti, aħna nsaħħu l-fidi tagħna permezz tas-sawm. Din il-prattika tħejjina biex niffaċċjaw l-isfidi tal-ħajja b'fiduċja mġedda f'Alla. Kif taħseb li din is-saħħa spiritwali tista' tħalli impatt fuq il-ħajja tiegħek ta' kuljum? Is-sawm bħala dixxilpina jgħallimna nikkontrollaw ix-xewqat u l-impulsi tagħna. F'dinja li tagħti valur lis-sodisfazzjoni immedjat, l-att li tgħid li għall-aptit tagħna stess huwa rivoluzzjonarju. Din l-awtokontroll, imkabbra permezz tas-sawm, tista' testendi għal oqsma oħra ta' ħajjitna. Qatt innotajt kif il-kontroll f'qasam wieħed jista' jinfluwenza b'mod pożittiv fuq oqsma oħra. Barra minn hekk, is-sawm iħarriġna biex inkunu ġellida tat-talb. Meta nsumu, spiss niskopru profondità ġdida fil-ħajja tat-talb tagħna. Qisu l-att li nċedu l-ikel jiftaħ kanali ġodda ta' komunikazzjoni ma' Alla. Kif taħseb li din id-dimensjoni ġdida tat-talb tista' tbiddel ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla? Id-dixxilpina tas-sawm tallimna wkoll is-sabar u l-perseveranza. Mhux dejjem faċli żomm l-impenn, speċjalment fl-ewwel jiem. Imma hekk kif nippreservaw, niskopru saħħa interna li ma konniex nafu li għandna. Kif tista' din il-lezzjoni ta' perseveranza tiġi applikata għal aspetti oħra tal-mixja Kristjana tiegħek? Is-sawm bħala dixxilpina spiritwali jfakkarna kontinwament fil-prijoritajiet tagħna. Kull darba li nħossu l-ġuħ, niftakru fl-iskop tas-sawm tagħna. Dan iżommna ffukati fuq it-tfittxija spiritwali tagħna. Kif tista' tuża dawn il-mumenti ta' tfakkira biex terġa' tiffoka l-ħsibijiet tiegħek fuq Alla? Li tipprattika s-sawm regolarment jgħinna wkoll niżviluppaw spiritu ta' gratitudni. Meta nerġgħu nibdew niklu wara perjodu ta' sawm, ġeneralment napprezzaw aktar l-ikel. Din il-gratitudni tista' testendi għal aspetti oħra ta' ħajjitna. Ejja nesploraw flimkien it-tipi prinċipali ta' sawm imsemmija fil-Bibja, kif jistgħu japplikaw għal ħajja spiritwali tagħna llum. Is-sawm assolut huwa forsi l-aktar intens li jinvolvi l-astinenza mill-ikel u l-ilma. Fil-Bibja, naraw li l-Ester u l-poplu tagħha jipprattikaw dan it-tip ta' sawm għal 3 ijiem qabel ma deret quddiem is-sultan. Huwa sawm qasir minħabba l-intensità tiegħu. Is-sawm normali, min-naħa l-oħra, jinvolvi li wieħed joqgħod lura mill-ikel, iżda mhux mill-ilma. Dan huwa t-tip ta' sawm li ġess prattika fid-deżert għal 40 jum. Huwa sawm itwal li jistedinna għal dipendenza profonda fuq Alla. Jeżisti wkoll is-sawm parzjali li prattika Danjel. Użam lura minn ikel li jixtieq, jikol biss xejjex u jixrob ilma. Dan it-tip ta' sawm jista' jkun għażla għal dawk li ma jistgħux jagħmlu sawm sħiħ għal raġunijiet ta' saħħa. Is-sawm kollettiv huwa tip ieħor insemmi fl-Iskrittura. Naraw eżempji ta' dan fil-Ktieb ta' Ġoel fejn il-poplu kollu huwa msejjaħ biex isum flimkien. Dan it-tip ta' sawm jaqgħad il-komunità fi skop komuni. Hemm ukoll dak li nistgħu nsejħulu sawm tal-istil tal-ħajja. Pawlu jsemmi fl-ittri tiegħu li kien isum ta' spiss. Dan jissuġġerixxi prattika regolari inkorporata fl-istil tal-ħajja. Kif taħseb li tista' tintegra s-sawm bħala parti mir-rutina tiegħek ta' kuljum? Is-sawm tal-weda huwa tip ieħor li nsibu fil-Bibja. Huwa sawm magħmul bħala parti minn weda jew promessa lil Alla. Anna, Samuel, ippratikat dan it-tip ta' sawm. Qatt ikkonsidrajt tagħmel weda lil Alla li tinkludi s-sawm bħala parti mill-impenn tiegħek.
Jeżisti wkoll is-sawm preparatorju bħal dak li għamel Ġess qabel ma beda l-Ministeru Pubbliku tiegħu. Dan it-tip ta' sawm iħejjina għal fażi jew sfida ġdida f'ħajjitna. Hemm xi bidla importanti f'ħajtek li għalija sawm preparatorju jista' jkun ta' benefiċċju. Is-sawm penitenzjali jiġi prattikat bħala espressjoni ta' ndima. Naraw dan fil-ktieb ta' Ġona meta l-poplu ta' Nineve jsum bħala risposta għal messaġġ tal-profeta. Kif jista' sawm ta' dan it-tip japprofondixxi l-fejm tagħna tal-indiema u l-grazzja t'Alla? Fl-aħħar nett hemm dak li nistgħu nsejħulu sawm ta' interċessjoni. Huwa meta nsumu f'isem oħrajn jew għal kawża. Neħemija sam meta interċeda għal poplu ta' Iżrael. Kif tista' tuża s-sawm biex issaħħaħ it-talb tiegħek ta' interċessjoni għall-oħrajn? Is-sawm, f'kull forma tiegħu, huwa prattika qawwija li tistedinna għal vjaġġ ta' skoperta tagħna nfusna, tiġid spiritwali u biex nersqu eqreb lejn Alla. Kemm jekk inżommu lura mill-ikel jew inkella nċedu drawwiet u ħsibijiet li jbeduna mill-essenza spiritwali tagħna, is-sawm jisfidana biex nikbru, ninbidlu u nsaħħu l-fidi tagħna. Meta nesploraw l-aspetti varji tas-sawm, il-pedamenti tiegħu mill-Bibja, l-isfidi li niffaċċjaw, l-importanza tiegħu bħala dixxilpina spiritwali, it-tipi differenti ta' sawm, il-ħtiġa ta' tħejjija bir-reqqa u l-applikazzjonijiet tiegħu lil hinn mill-ikel, niskopru triq rikka u b'ħafna wuċuħ biex insaħħu r-relazzjoni tagħna ma' Alla u ma' nfusna. Nittama li din l-esplorazzjoni dwar is-sawm tkun żered żerrija ta' riflessjoni u ispirazzjoni f'qalbek. Ftakar, is-sawm mhuwiex għan fih innifsu, iżda mezz biex nersqu eqreb lejn Alla u ngħixu ħajja aktar allinjata mal-iskopijiet tiegħu. Hekk kif qed taħseb biex iddaħħal is-sawm fil-vjaġġ spiritwali tiegħek, inħeġġek tibda passi żgħar, dejjem tfittex il-gwida t'Alla u tirrispetta l-limiti ta' ġismek u ċ-ċirkostanzi tiegħek. Jalla ssib is-saħħa u l-erf biex tapplika l-prinċipji tas-sawm f'ħajtek ta' kuljum, mhux biss bħala prattika reliġjuża, iżda bħala triq għal ħajja aktar sieħa u biktar tifsira. Jalla kull mument ta' ċaħda jsir opportunità ta' tkabbir, u kull sfida li tiffaċċja tresqek eqreb lejn qalb Alla. Jalla l-vjaġġ spiritwali tiegħek ikun wieħed sinjur u li jbidlek u l-grazzja u slim t'Alla jkunu miegħek. Sal-laqgħa li jmiss tagħna.